Dan kien il-ħoss li kien anqal biża' fost il-Maltin, biża' li frekwentament kien iġib miegħu il-mewt u familji bla saqaf fuq rashom. Ray Polidano huwa d-direttur tal-Mużew tal-Avjazzjoni. One News intaqa' miegħu fl-anniversarju tal-10 ta' Mejju, id-data meta Malta kisbet is-supremazzija tal-ajru kontra l-għadu. Dan kien kruċjali għall-aħħar għax kien ifisser sigurtà għal ħajjet il-Maltin u l-Awċin. F'April tal-1942, Malta soffrit l-aktar bombardamenti kontinwi u pratikament pajjiżna kien lest li jċedi. Kien għalhekk li l-Imperu Ingliż permezz tal-Prim Ministru Brittaniku ta' dak iż-żmien Winston Churchill talab li minn Ġibilta jintbagħtu 46 ajruplan Spitfire lejn pajjiżna permezz tal-aircraft carrier Amerikan il-Wasp. Dawn it-tip ta' ajruplani kienu ta' kambjament kbir fuq l-ajruplan dajjef li kienet jintuża dak iż-żmien, il-Hurricane, jew kif kienu jsejħulu l-Maltin il-Karrettu. Il-kollaborazzjoni li l-Ispanjoli kellhom man Nazzisti waslet biex jinkixfu dettalji sensittivi dwar din l-operazzjoni u konsegwentament in-Nazzisti flimkien mat-Taljani għamlu minn kollox sakemm erdu l-iskwadra tal-Spitfires li kienet għadha kif waslet. Il-Ġermaniżi organizzaw air raids biex bejn attakki fuq l-art u bejn il-ġilied li kien sar fl-ajru, bażikament reġgħu kissru kważi kollox. Huwa qalilna li wara t-telfa numeruża ta' Spitfires, Malta ma setax tibqa' bi skwadra fqira u għalhekk Churchill għal darb'oħra tarab lill-Amerikani sabiex bil-għajnuna tagħhom jintbagħtu aktar aeroplani lejn Malta. Fil-9 ta' Mejju tal-1942, il-Wasp u aircraft carrier Ingliż Legal li kien naqra ikbar mill-aircraft carrier tas-soltu taw titjira ta' 64 Spitfire lejn Malta. Wieħed minnhom kien spiċċa il-pilot ma ddeċida ma jiġi Malta, u kien mar lejn it-Tunezija insomma ta' pars intilef, imma l-oħrajn bejwet uħer waslu qawwin u sħaħ. Din id-darba l-iskwadra tal-ajru talmet mill-iżbalji tagħha u għalhekk l-Imperu Ingliż tejjeb l-istruttura tal-avjazzjoni u għamilha aktar effiċjenti. Biż darba kienu irranġaw il-merħba li l-Spitfires kienet organizzata qisu tip tal-Grand Prix li tara meta jbidlu tajers tal-karozzi f'4 sekondi u hekk. Din ġabet bidla drastika fil-pożittiv, tant li sal-10 ta' Mejju ismgħu ta' Malta raw l-aktar battalja qalila tal-ajru u finalment pajjiżna wera kemm verament huwa forti qawwi f'nofs il-Mediterran. Intant l-Spitfire wera l-kapaċità tiegħu kontra l-għadu, speċjalment l-ajruplani tal-Luftwaffe Ġermaniża. Il-ġranet tad-9 u l-10 ta' Mejju li aħna ngħidula The Glorious 10th of May, hawn Malta bdejna nieħdu dak li jgħidulu aerial supremacy. Tfisser bdejna sa fl-aħħar kien ikollna biżżejjed ajruplani biex jistgħu morru kontra l-għadu, bdejna nwaqqgħu kwantità mhux ħażin ta' ajruplani. Fil-fatti dakinhar tal-10 ta' Mejju waqgħu kwantità kbira ta' ajruplani tal-għadu. Din ma kienx l-aħħar battalja li missierijietna u ommijietna kellhom jaraw bajnejhom, hekk kif il-battalji kif rabaqgħu għaddejjin. Iżda wara l-10 ta' Mejju, l-avversarji faxxisti u Nazzisti qatt ma rnexxielhom jieħdu lura s-supremazzija tal-ajru fuq il-Gżejjer Maltin.